Xift Matteos Grasso jinsab preparat u għet jott il-ġranet u s-sijat biex jiddamdam xerba fi golli. Ma naħsibx. Vera? Jena nkun sinċir li diġa doqtom. Ġifiri, jena ma namilx il-kwantità problema, ta' oċ tinkun. Le, il-kwalità fit texin. Kwalità u kol. Meta t-nej doqtom ġifiri kilt fi golla daqsek. Ullu ma' u minnet jamilom. It-tieb imma jizar. Allura, jgħajtu, dawk mill-li tikol daqsek kalorija xej. Skont kif isiru it-tieb, ġan, ġiviri kif isiru it-tieb għax iktar ħajżit sokkor dak iċ-ċokon. It-tieb mux fis-sens taħlew għalek, il-kwalità. Għandek raġun, għandek raġun. Pero, jisna minn arma rridu ġili ġizmin, illi nejdu għarem ħantu għadi il-lum, nużaw il-kelma ħanit ħanżru. Is-sena semmejt il-figolli. U ħafna nies jagħmlu wara li jagħmlu ammont żmien ta' sawm. U bat jgħidu issa nista' niżvoga, għaw min jagħmilha nhar ta' ġimgħa, pereżempju, jintefalek jiekol il-belt u jibqaddej kważi salada fil-għodu. Mbagħad hawn min jitħanżer anka fix-xorb fil-weekend. Dawn nimmaġina li mhux jinbis ngħaddi minnhom imma tiltaqa' magħhom. Bla dubju, issa dak normalment ġan meta aħna niżvogaw ikun għax matul il-ġimgħa jew konna deprived il-kelma ġifieri hemm min tant Iċċaħħadna. Imma iċċaħħad iżejjed tal-imot illi inti tikol mill-inqas u toqgħod b'ħafna qisu delikatezza esaġeratek nistgħu ngħidu hekk. Allura ġismek meta mbagħad inti qisek tajtu naqra r-riħ. Normalment ħaj jiżvoga b'mod esaġerat. Ma ħażin jekk inti tkun għamil jekk inti mela toqgħod lura matul il-ġimgħa. Issa mhix qed nitkellem għalija m'inhx kapaċi noqgħod lura daqstant. Però jekk inti qed toqgħod lura matul il-ġimgħa u darba fil-ġimgħa jew fil-weekend ta' xaqa. Mux waħda minn seba, ħafna nisek jibela. Naqblu, mela għara, inti bażikament meta qed tonqos mix-xaħam, anzi tajjeb li jkun hemm dik il-ġurnata li fiha tiekol naqra iktar mis-soltu. Ħalli ġismek jekk dara dejjem l-istess sistema, ma jkunx qisu jaf inti x'se tagħmel, mela inti ma tkunx daqshekk predictable. Għax iktar ma tkun predictable, iktar ġismek ħajkopja tajjeb u allura iktar ma ġismek ikkopja u dera s-sistema tiegħek inqas hemm ċans li inti tagħmel progress, ara kemm tajba. Ġifieri billi kollok ġurnata li tvarja naqra u ma tibqax bl-istess rutina, aħjar għax ġismek ma jaddattax. Biex nġib eżempju biex in-nies jifhmuni, kemm darba nisimgħu min jgħidlek l-ewwel darba li ħadd Panadol kważi sturti tnimmort norqod. Illum nieħu tnejn tlieta biex qed nagħmlu riklam ta' Paracetamol fehmna. Illum M'għandniex la minn dak u laqqas mill-ieħor tajjeb. U mhux qed nagħmlu laqqas riklam biex dak li jkun joħodhom. Anzi, ħanamlu riklam biex kemm jista' jkun ma tieħdux il-paracetamol għaliex tkun qed taħli l-ħin. U le qed ngħidu. Tkun qed taħstenna nara nkun ċar. Tkun qed taħli l-ħin jekk inti tieħu ħafna paracetamol sempliċement għaliex għax jew għandek uġeħ ta' ras. U jekk inti ġismek idderriħek, mbagħad l-effett tal-paracetamol jonqos fuq il-ġism. Mawx bħalek. U dak huwa l-istess eżatt. Mela meta aħna fil-bidu drajna, anzi, ħanibda pass qabel. Meta għal-bidu aħna naqqasna il-kaloriji, ġismek ħajbda jagħmel ċertu progress. Iktar ma ddum bl-istess intake, bl-istess ammont ta' ikel u xorb li inti qed konsma, waħlet li wkoll, iktar ġismek ħajkun qisu jidrak. U allura inqas ħajkun hemm dak l-effett. Aħna tajjeb li nitfgħu dik l-element ta' sorpriża u tgħid pereżempju nhar ta' ħadd jiena kilt naqra iktar mis-soltu, issa naqra iktar ma jfissirx niżvoga ta' ġimgħa kollha, number one, jiġifieri mhux nagħmel nifudu ta' velaġija nieħu kemm il-bambi provda donuts ħalli nikkumpensa xejn minn dan. U għar minn hekk sabu biktar moċċar illi min jikkumpensa fejn jidħol l-alkoħol mit tisma' jiena mit-tnej sa sitt ma nieħu xejn. Imma l-ħadd ħi nixrob ta' mit-tnej sa sibt kollox flimkien ġurnata waħda. Dak sabu illi il-liver tajjeb il-fwiet fost l-oħrajn ma jlaħaqx miegħek. U l-periklu ejja ngħidu li inti ħadd tal-mutta kelma 10 drinks fi spazju ta' 10 sigħat ħan esaġġera ħafna minna jieħdu 10 drinks fi spazju ta' 3 sigħat erba'. Imma żomma, ġismek ma kienx kapaċi jlaħaq. Kienqas naħseb jien. Ġifieri naħseb li jekk tikkalkula xorper. Le, jekk tikkalkula xorper f'siegħa wieħed ikun xorob 5. Ġifieri li qed ngħidu huwa ejja nassumu laħa 10 drinks f'lejla. Kieku dawk l-istess 10 drinks firrixhom matul il-ġimgħa, il-ħsara kienet tkun ħafna inqas milli dak illi l-istess 10 drinks ħadhom fi spazju 4 sigħat. Għax il-ġismek ma tajtux inti ċans jirkupra u jiddilja ma dik l-ixxu. U ħafna nies hawnhekk nixtieq nasal illum. Lawa, ġifieri inti jekk qed nifhem tajjeb.
persuna aħjar jieħu żewġ tazzin bit kuljum milli ma jixrob xejn matul il-ġimgħa u mbagħad il-ġimgħa jew eżempju s-sibt jew il-ħadd jieħu żewġ fliex kemm La dubju ta' xejn. La dubju ta' xejn. Tajjeb. U anke l-effetti short term, ta' ġifieri anke ta' soktar kan, tgħid tisma' noqgħod aħjar. Milli kieku inti ħadthom f'salt ma tlaqta nafu xi ġej, mhux jiġi ħtaraz ġuħan biex nerġi. Bum. Anyway, u hawnhekk nixtieq nasal il-punt tal-lum. Il-punt tal-lum huwa isma' jiena għalfejn nitħanżer meta naf deep inside is anke dak iċertu guilt feeling li għajdli titħanżirx. Għalfejn jiena. Għaw minn ħossu ħażin l-għada li għamilha. Għaw minn ħossu mill-ewwel ħażin. U għemmin jgħid li ma naf x'jiġri kif dejjem nibqa' nagħmel l-istess ħaġa. U normalment sabu illi hemm tliet pilastri. U llum laħed kelmu naqra fuq il-ħniżrijiet. Nixtieq nagħmel naqta disclaimer ġan. Illi jekk hawn min ħajħu xi kors tal-arti ma jħares tgħid din il-ħniżrija. Ħadpinġi. Ħadpinġi biex infija ma xi naf l-arti disastru. Below zero. Tajjeb. Tinkwetax l-importanti li tħażżes li nifmuk. L-importanti iva. Mela ejja ngħidu li hemm dinosawru, tajjeb, ħanipprova nagħmel xi forma ta' xi tip ta' annimal preistoriku, tajjeb. Illi dan l-annimal għandu rider, mela hemm bniedem fuq illi ħajmexxih. Semmek femna jena għandu r-rigli. Għamil dora xi ħaġa. Mostru tal-preistorika. Tajjeb semmek. Qed naraw. Dan huwa l-bniedem u dak huwa il-mostru. Kif qed naraw il-mostru huwa ħafna kbar mill-bniedem. Ħarfet u minn hemm. Issa. Bilna. Dan fi żmien il-preistorja ma kienx hemm tarma u affarijiet, ma kien tilgħu xi muntanja, eċetera, eċetera. U allura t-triq kienet imħarta. Tajjeb. U din hija t-tip ta' sitwazzjoni li ħafna minna ngħixu fiha, tgħidli xi qed tipprova tgħid. Mela, dan il-bniedem ġan. Huwa dak il-bniedem li jipprova jirraġuna, mela ħanikteb hekk ara, jirraġuna. Nagħmellek jipprova. Sewwa. Tajjeb, jiġifieri jgħid isma' ħin. Jien għandi dak ix-xaħam żejjed, jiena naf illi għandi bżonn innaqqas, jiena naf illi l-ħniżrijiet irid innaqqashom kemm jista' jkun malajr. U semmek kieku driver dak ir-rider dejjem jiddeċidi hu x'ħajsir, kieku nimxu fuq ir-rubini kif jgħidu. Però il-verità hija li ħafna minna b'mod naturali l-aktar li jmexxina huwa dak id-dinosawru. U dik hija l-emozzjoni. Mela meta inti pjanajt kemm pjanajt u qed irrid nagħmel hekk, innaqqas dik, inżid l-oħra, tajjeb, però mbagħad f'mument ta' emozzjoni qawwija ngħidu aħna bin-nervi tremendi. Sewwa. Għajjien mejjed, tajjeb, irrabjat. Jew mill-banda l-oħra għax qed nieħu pjaċir u għax qed din il-familja kollha. Għax ta' darba. U għax Tajjeb ta' darba ssir, kważi darba fil-ġimgħa. Anyway, dik l-emozzjoni ħatiħu over. Allura x'ħajjiġri? Illi dak id-dinosawru ħajjaqbad it-triq u jagħmel li jiftillu. Għax l-emozzjoni hija ħafna ikbar, ħafna iktar b'saħħitha mill-loġika. Id-driver, rosit. Issa, hemm ukoll il-fattur ta' triq. U triq x'inhi? It-triq hija dawk in-nies li għandna madwarna, mela ta' madwarna ħanikteb hawnhekk. Sewwa. Issa, kemm nies u kemm affarijiet illi qegħdin ta' madwarna, mela pereżempju jiena min huma l-ħbieb tiegħi. Min huma n-nies tax-xogħol. X'għandi bħala ikel id-dar. Eċetera, eċetera. Issa. Ġifieri mhux bil-fors nies jistgħu jkunu sitwazzjonijiet. Sitwazzjonijiet, prosit. Mela, ejja naqbduhom issa flimkien dawn. X'nistgħu nagħmlu biex meta aħna nifhmu illi għandna dawn it-tliet pilastri, kif nistgħu niddiljaw magħhom biex aħna nagħmlu l-bidliet li rridu. Mela number one tajjeb illi iva nirraġunaw. Għax kull ħaġa tibda mir-rider. Kieku r-rider jiena jgħid illum mhux ħammur għax-xogħol. Dak l-annimal jibqa' jagħmel li jrid. Ma kif tista' ġifieri min forsi qed jaħseb naqra bħali. Ħajdlek kif tista' tirraġuna l-emozzjoni. Mela l-emozzjoni tista' tirraġuna. Però qabel ma nibdew nittekiljaw l-emozzjoni, ħan nirraġunaw mar-raġunament. Għax dak jisu l-iktar ħaġa li tiġina awtomatika. Naf li għandi bżonn. Mela, ejja ngħidu għandna bżonn nitilfu x-xaħam. Mela jiena ċempilt, pereżempju coach, u għetlu isma jina għandi bżonn niltaqa' miegħek ħalli flimkien nagħmlu pjan. Tajjeb ħafna, għandna raġunajt li inti għandek bżonn pjan. Semmek tajjeb. Issa, inti mort għal dik il-consultation, mort għal dik il-laqa, fejn tkellimtu naqra fuq x'inhu jdejqek, x'inhu jweġġak. U x'tixtieq li tagħmel. X'tixtieq li tagħmel. Fehmna. Issa dik hija l-qofol ta' dik il-consultation. Ġifieri anke jekk inti ma tiltaqax ma' coach, però tajt tirraġuna waħdek, kemm importanti li dik l-emozzjoni iġġiba favorik. U kif ġaj?
l-emozzjoni iġġiba favorik billi din l-emozzjoni tkun iktar qawwija mill-iskużi tiegħek. Tajt li ma kif. Jiena pereżempju jekk irrid nagħmel xi ħaġa u vera nagħmilha mill-qalb ngħid isma' di vera importanti għax pereżempju mingħajrha ma jkollix paga. Mela dik. Avolja ma jkollix aptit norqod. Avolja ma jkollix aptit pereżempju. Irrid jew ma rridx. Di rrid nagħmilha. Jiġifieri ma nistax ngħid biex nitħarreġ aħjar ma mmurx għax-xogħol. Bellezza. Biex ikolli l-paga ma mmurx għax-xogħol. Jiġifieri sa ċertu punt. Sewwa. Jekk aħna din nitkellmu fuq iż-żona ta' madwarna. Din ngħidu din il-ħofra taw. Ma nafx min jieħu pjaċir mur għax-xogħol. Ħansejħela ħofra. Di bil-forsi konna ngħaddu minnha. Naqblu. Però dik ħan naraw ukoll kif dik nistgħu nillixxawha iktar. Ħan nifoka fuq dan l-Iljunfant għax huwa l-qofol. Ngħidulu din l-Iljunfant dinosawru f'temna. Mela, kif aħna ħanġibu l-emozzjoni favur tagħna biex meta dak ir-rider qiegħed hemm fuq ikun jista' jdur iġi ħsew. Dik sabu b'żewġ affarijiet ġan. Number one, naraw li huma dawk l-affarijiet illi aħna illum qed iweġġawna u jdejquna u jekk ma nagħmlux ħaġa fuqhom jistgħu biss jiggravaw. Jiġifieri mhux bil-fors qed ngħidu la eżerċizzju lanqas ikel jista' jinnaf weġġatni l-mara fuq xi ħaġa u għadni imkiet weġġani hija eżempju. Naqblu. U jiena nista' nġib eżempju bis-suġġett tiegħi ħalli dak li jkun jifhimni naqra ħjar. Mela, ejja ngħidu li dak li jkun jgħid isma' jekk ma nagħmilx xi ħaġa llum, jien għandi fil-familja kulħadd bil-kolesterol, bid-diabete, bil-pressjoni għolja. Jekk ma nagħmilx xi ħaġa nispiċċa bħalhom bagatella mediċini. Mela dik ma rridix. Dik immotivatni u dik għalija iktar qawwija mill-iskuża biex nasal semmen mit-trafik. Mela dik normalment għal ħafna nies diġà elbeda xejn il-binari. Issa. Però li aħna nitilqu minn x'inhu jbeżżana jew idejjaqna huwa tajjeb għal-bidu, però mhux għal-long term. Għax inkella dak id-dinosawru nistgħu nġibu l-eżempju li ħajjejja li tibqa' fokat biss għax ma rridx nimrad, għax ma rridx inweġġa, għax ma rridx niġri bħal oħri, irridu ntuħ direzzjoni ta' fejn irid jasal. Ngħidulu isma' meta inti tagħmel din il-mixja, imbagħad għandek l-ilma, imbagħad għandek ir-rigal, għandek id-deb. Jiġifieri dawk kollha x'qed jiġuni ħafna nies ġo moħħi. Dawk kollha li pereżempju jgħiduli għax jiena vera nieħu pjaċir nisma' l-Matteos jitkellem, però aħna nagħmlu x'nagħmlu għad ma ħoxna. U n-nanna mietet bekk, ommi mietet bekk u jien nagħmel x'nagħmel aktarx bekk ħammut. Ġifieri il-daw in-nies illi niltaq magħhom fit-triq hemm min saħansitra jktibli fuq il-Facebook u ovvjament intu qed mill-iktar mistiedna li tissemma. Daw fej ġejjina, xid-dinosawru tagħhom u naqra jibes. Nifmek. Issa, it-tajba edaw. Dik is-sitwazzjoni da min jgħidlek illi għandna għad ma ħoxna, tinbidel meta jaraw MRI. Dal-MRI x'inhu? Mela dan huwa scan illi jurik inti l-għadam tiegħek il-muscles tiegħek kull famuż xaħam. Meta dawn l-istess nies għal xi raġuni jew oħra jkollhom bżonn jagħmlu MRI, jaraw kemm verament l-għadma hija xi ħaġa żgħira u li dak il-kobor li jkollhom ikun mhijiex l-għadma. Naqblu, issa vera, għaw minn għandu l-għadam mitqal minn taħtiħor. Għaw minn għandu d-densita tal-għadam iktar b'saħħtu minn taħtiħor. Eżatt, qed niffukaw fuq ċuċa ta' żgħira. Dak jkun jiflaħ iktar biex jagħmel taħriġ. Tajjeb, ġifieri kollu bżonn iktar, għandu iktar riserva ta' enerġija. Temna, mela, dik kellimniha. Mela, irridu illi dak id-dinosawru ngħidulu fejn u ħajjasal jekk jasal kif suppost, f'liema sens. Mela ngħidu isma', meta jiena ħanamel li għandi nagħmel dan li pjanajt illi nagħmel, jiena pereżempju ħan inbess ħajżis iżgħar. Jiena ħankun ħafna iktar enerġetika, jiena ħankun eżempju għal tfal tiegħi. Jiena ħanħossni vera pożittiva, jiena ħanilbes il-bikini, jiena ħanilbes affarijiet li llum ma nilbishom mhux bħal fosthom affarijiet inqaxtin. Sewwa. Għax huma mbagħad il-pożittiv huma t-targets li ħajżommu lid-dinosawru għaddej għal xejn nibqgħu nbeżżawh biss ta' x'se jiġri jekk hu ma jiċċaqlaqx. Jew jekk hu ma jkolx sew, irridu wkoll nuruh it-triq ta' fejn jista' jasal jekk ħajjuħu l-affarijiet bis-serjetà. Allura x'irridu nagħmlu ġan? Illi dak li l-Iljunfant, grazzi għal dawn ir-raġunijiet, u importanti li ta' kull individwu jkun differenti, xjottalija ma jaċċal ħaddieħor. Ġifieri jista' jkun li ħaddieħor jimmotivaw affarijiet differenti milli semmejna, tajjeb, però mejn li dawk huma l-aktar komuni. Apparti minn hekk però hemm importanti ħafna it-triq. Kif jiena nista' nagħmlu iktar faċli dak id-dinosawru biex jimxi it-triq eżattament, ħalliju jasal aħjar u jasal iktar pożittiv. Kieku kwa kieku nafu kif.
Ikun nafu kif. L-laħwa, kieku l-emozjonijiet jirnexxina nżommhom kostanti. Iktar mill-li dan issa darba m'għandux xaqsam mal-emozzjoni, din hija triq. Imma ta' madwarna jaffettwawna l-emozzjoni. Non falek. U ta' madwarna huma triq. U apparti ta' madwarna, parti mit-triq hija wkoll l-affarijiet li pereżempju jkollna d-dar. Mela jiena x'inhu l-iktar faċli għalija li nżomma pjan. Jekk eżempju għandi il-kabord mimli majonesi, sosi, zokkor, daw Jelly babies. Jelly babies. Jew kieku daw. Karawet. Ejja ngħidu karawet. ċajn kella ma nistawx imorru għal ħaġa għal-bord. Ġifieri jiena nippreferi l-cashew nuts u l-lews. Għalfari, diġa passaħja, xi tgħid kif hemmhekk ċertu health effects. Allura inti f'mument debboli, jekk inti anka taf illi jisma' inti għandek drawwa li b'mod impulsiv tmur għal xi ħaġa fil-kabord. Eżatt. X'inhu ċans illi inti tibqa' miex il-qudiem li inti mort tal-karawet jew li mort tal-jelly babies? Dik waħda. Number 2, jekk jiena qed nażel isħabi, jekk għandi taċ-ċirku tiegħi daw kollha ġimgħa sibtu ħadd daħna, ħanitkellmu straight. X'inhu ċans illi jiena dan sir daħna bħalhom? Ħafna ikbar minn kieku noħroġ ma' grupp tani sejdu żewġ ta' tsimbejti. Għax qader tilqum sew morru ħajk. Dak it-tip. Mela aħna mill-lixxa. Mela anka dawk tirranġa. Ejwa, naf li Ġifri dawk kollha li m'għadniex inkun daqstant fil-kumpanija tagħhom qed tifhmu għalfejn illum il-ġurnata. Dak raġuni. Ħabba fih. Bis-sejta kollha dik hija l-itqal waħda għal ħafna min-nies, però hija l-iktar bidla il ħatejna. Għax jekk dik it-triqija lixxa, awtomatikament dak il-mostru ġila ħajkol momenti tal-ħajja ħajpoġġi, però dik it-triqija aktar tranquilla u jista' jibqa' għaddej. Imma dak il-mostru ħanżommuh l-iktar għaddej, meta aħna nibqgħu niffukaw fuq jiena għalfej bdejt. Bdejt għax m'għandix li jiġri li bħal oħti, bħal ommi, bħal ma nafx fejn jew bħal dik il-persuna li naf illi mardet problemi ta' saħħa u forsi għal ħarsata ta' xi strok jew xi attakk tal-qalb, imma li nġeluh jifoka wkoll fuq fejn se jasal. Isma' sabiħ, ejja ħanaslu għax hemmhekk ħatilbes il-bikini, ħatħossok enerġetiku, ħatkun aktar pożittiv, ħatolli self-esteem, eċetera, eċetera. Aħna wasalna fit-tmiem ta' din l-ispjega. Fidejkom biex timxu fuq il-passi tiegħu fejn jidħol il-ħajja, imma l-arti jfittxu l-privati ġifieri. U minn għalmek kif kienu d-dinosawri. Kienet jikdiblek, ma kienu xuma. Daw jek qed jarani selli għat-teacher tal-art. U ta' technical design li kelli fis-sekondarja. Għax imsir kien tista' timma. Issemmi xi semma għax jaf jekk qed jara l-Ministru jkeċċihom. M'għandux għalfejn għax għandhom rekord tajjeb imma miegħek ma ħadimx. Grazzi ħafna lilek Matteus, fidejkom biex issegwuh ukoll fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu, però jiena ħanimxi għal naħa l-oħra tal-istudju tagħna fejn għandna ukoll is-Sur Bsajla mill-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi dejjem huwa ta' pjaċir